Il-Perit David Xwiereb inħatar chairperson tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD. Dan tħabbar fi stqarrija mis-Segretarjat Parlamentari għad-Dialogu Soċjali li fija intqal li l-Perit Xwiereb inħatar wara konsultazzjoni mal-isħab soċjali. David Xwiereb serva bħala President tal-Kamra tal-Kummerċ u mexxa kumpaniji stabbiliti fejn kien fdat bi proġetti maġġuri kemm f'Malta kif ukoll f'pajjiżi oħrajn. Il-Perit Xwiereb se jkun is-seba' chairperson ta' dan il-Kunsill. Jiena onorat li ġejt appuntat mill-Gvern wara konsultazzjoni mal-imsieħba soċjali kollha, inħares il-qoddim biex ħerqan biex naħdem mal-imsieħba kollha biex nindirizzaw l-opportunitajiet u l-isfidi li dan il-pajjiż se jaffaċċja fi żmien li ġej. Is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul irringrazzja lil James Persil għall-ħidma tiegħu fit-tmexxija tal-MCSD u awgura lil Perit David Xwiereb għal din il-kariga. Is-Segretarju Parlamentari Ellul saħaq li jinsab konvint li huwa se jkun qed jagħti l-massimu tiegħu biex id-dialogu soċjali f'pajjiżna ikompli jissaħħaħ fl-interess tal-ġid komuni.